F'dipartimenti u entitajiet tal-gvern intlaqat tajjeb ħafna l-aħbar li sa fl-aħħar pajjiżna se jibda jħaddem sistema finanzjarja tech rules fejn idħulu l-infiq ikun irreġistrat mill-ewwel u mhux meta attwalment isir. Din is-sistema ġdida b'investiment tiktar minn 11 miljun euro qed tissejjaħ Corporate Financial Management Solution u twassal ukoll biex il-gvern jifranka min-nefqa tiegħu. Fost oħrajn għax se jkun hemm inqas ħela ta' riżorsi. Spjega dwar dan id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tat-Teżor Paul Mamo li fissret kif anke l-assi tal-Gvern se jkunu reġistrati aħjar. Jgħid li ċertu riżorsi ġa eżistenti, dipartimenti oħra m'għandhomx għalfejn jixtruhom, jistgħu nitkellmu li dawn ir-riżorsi jiġu xxerjati. Sal-lum, ir-rapport tal-infiq idħulu l-assi tad-dipartimenti kien jinħadem manwalment bl-iżball uman in konsiderazzjoni. Naturalment dan kollu jieħu wkoll xi ftit ta' żmien. Mamo spjegat li għalhekk biex tittieħed deċiżjoni fuq skala dipartimentali kienu kun hemm il-bżonn li wieħed jistenna. Issa kollox mistenni jibda jsir fi ftit minuti fejn jidħol dħul, infiq u trasferimenti. Madankollu b'din is-sistema dan jista' jsir fi ftit tal-minuti jekk kif kollox ser ikun qed jiġi rrekordjat f'ħin reali u għalhekk tiżdied l-effiċjenza. Imma sa dan it-tant issa qegħdin naraw illi dis-sistema fejn anfisha tkun istess tagħti u tiffaċilita li rapportaġġ mill-ewwel ikun accrual based. Għal ħajjin ħafna iżjed żgur li d-dipartimenti li jistgħu jieħdu deċiżjonijiet b'mod iżjed realistiku bħala gvern aħna qegħdin insegwu dawn il-figuri jista' jkollna żgur figuri iżjed reali u iżjed ikunu timely u jkunu accurate. Ninsertejn ukoll il-gvern sabiex jasal għad-deċiżjonijiet tiegħu iżjed malajr benefiċċju għall-pubbliku. Bija hekk gvern jista' jieħu deċiżjoni fejn l-aħjar pereżempju jekk inti għandek aħna llum qegħdin nirreġistraw surplus. Allura commitment u l-impenn huwa ikbar illi once da surplus issa ġie reġistrat aħna rridu nżommuh kemm jista' jkun rridu nkattruh. Allura dak huwa il-benefiċċju li l-pubbliku in ġenerali ħajkun ukoll b'mod dirett u indirett qed jibbenefika minn din is-sistema. Il-sistema ser tkun qed toffri diversi skali ta' rapportaġġ li huma f'konformi ma' dawk mitluba mill-Kummissjoni Ewropea. Jekk inti pereżempju għandek ministeru li fih għandek 5 dipartimenti, aħna nkunu qegħdin nikkonsolidaw ukoll dik l-informazzjoni f'waħda fil-livell tal dak il-ministeru rispettiv biex flimkien mbagħad il-ministeru kollha jingħaqdu u ġie format il-konsolidament kbir fih dan il-Gvern ċentrali. Fil-waqt li dan kollu pożittiv, id-dispjaċir ta' ħafna u li minn tal-inqas din hija sistema li qiegħda 12-il sena tard. Amministrazzjoni preċedenti kaxkret saqajja dwarha u kien fl-aħħar leġislatura li l-ħidma bdiet bis-serjetà. Throughout il-gvern kollu dejjem qegħdin nistaqsuna minnkom il-komitant tgħidulna li ġejja dis-sistema. Aħbar pożittiva illi aħna għandna l-mandat issa għandna direzzjoni biex nimplementaw dan il-proġett. Matul l-aħħar 3 snin beda jsir taħriġ għall-impjegati taċ-ċivil li ser ikunu qed jagħmlu użu minn din is-sistema. Fej fost oħrajn uħud gradwaw f'korsijiet mill-Università ta' Malta dwar ir-rapportaġġ ta' finanzi kif ukoll fil-ġranet li ġejjin ser tiġi varata skema oħra ta' taħriġ sabiex l-impjegati jitħarġu iżjed f'dan is-settur.